Fil-bidu ta' sena ġdida fil-qrati, il-Prim Imħallef Joseph Azzopardi esprima d-diżappunt tiegħu għal mod kif numru żgħar ta' avukati qegħdin jagħmlu minn kollox biex kawżi fil-qorti ma jintemmu qatt wara s-sentenza finali tal-Qorti tal-Appell. Dottor Azzopardi li serva wkoll bħala President tal-Kamra tal-Avukati qal li dan l-atteġġjament qed jikkawża ħsara lil parti li tkun ingħatat raġun għax qed iddum aktar tistenna ġustizzja barra li taħli l-ħin tal-qorti. Sostna li dawn l-avukati jistħoq ilhom sospensjoni tal-warrant kif jiġri f'ħafna pajjiżi oħrajn li huma ċivilizzati u serji. Fl-ewwel diskors tiegħu bħala Prim Imħallef u li huwa wkoll ta' qabel tal-aħħar, Dottor Azzopardi nota li fi żmien 3 snin 9 membri mill-Bank tal-Ġudikatura ser jispiċċaw bl-età. Fid-dawl ta' dan huwa suġġerixxa li togħla l-età tal-irtirar bilan li ma jintilifx il-kontribut ta' nies li jkunu għadhom jifilħu għax-xogħol għalli dan għandu jservi wkoll għal pjan fit-tul għas-sostituzzjoni ta' min jirtira. Dwar il-mekkaniżmu li daħħal il-Gvern sentejn ilu sabiex jinħatru l-ġudikanti għalli dan kien titjib fuq qabel iżda jista' jkompli jitjieb. Dwar kummenti fuq il-mezzi soċjali fuq il-ġudikanti, il-Prim Imħallef qal li jaf mill-limitazzjoni tal-ġudikatura Maltija, iżda sostna li din mhux inferjuri għall-ebda ġudikatura fid-dinja. Sostna li dan ma jfissirx li d-deċiżjonijiet ma jistgħux ikunu kritikati, imma din il-kritika tista' ssir b'sensu b'ċertu għarfien tal-prinċipji bażiċi tal-ġustizzja. Saħaq li tkun xi tkun id-deċiżjoni finali tal-qorti, din għandha tiġi aċċettata bħala finali minn kulħadd. Il-Prim Imħallef ħeġġeġ ukoll biex jitħaffef il-pjan biex il-qorti tgħawdex ikollha sede ġdida li tkun aċċessibbli għal persuni b'diżabilità u l-anzjani. Il-President tal-Kamra tal-Avukati Dr. George Hislop tkellem dwar lat li jirregola l-professjoni legali u qal li saret l-aħħar laqgħa mal-Ministru Owen Bonnici. Qal li l-ballun jinsab saqajn l-Avukat Ġenerali li għandu jirrevedi l-abbozz li sar biex jiġi preżentat lill-Kabinett tal-Ministri. F'quddiem fil-bidu tas-sena forensi, l-Arċisqof Charles J. Scicluna appella lill-avukati sabiex ikunu qrib in-nies u li jkunu hemm għal min għandu bżonn il-faraġġ.